Id-Dipartiment ta' Dwana tjafsal il-pubbliku biex joqgħod attent minn emails qarrieqa li qed jinbagħtu f'isem id-Dipartiment. F'istqarrija d-Dipartiment ta' Dwana spjega li frodisti qed jibagħtu emails personalizzati l-lat ta' persuni jgħidulhom li huma soġġetti għal ħlas ta' taxxa u jibatulhom istruzzjonijiet ta' kif għandhom jagħmlu trasferiment tal-flus f'kontijiet li huma folot biex jiġbru l-pakkett li jkun waslilhom minn barra minn Malta. Il-pubbliku qed ikun imħeġġeġ sabiex jinjora dawn l-email suspettużi u jevita wkoll milli jidħol fihom u f'każ li jirċievi email ta' dan it-tip wieħed għandu jikkuntattja s-Cybercrime Unit tal-Pulizija. Din mhux l-ewwel scam li qed tkun imxerda kif fl-aħħar jiem kien hemm numru ta' scams u minħabba f'hekk il-Pulizija batu anki SMS biex wieħed dejjem joqgħod attent.